Pajjiżna reġa' spiċċa fuq il-lista l-ħamra tal-ECDC għal dak li hu s-safar wara li l-ammont ta' każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna kompla jiżdied b'1409 fl-aħħar 8 ijiem biss. Iċ-Ċentru Ewropew għal Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart konferma din il-mossa wara li sal-ħamis fil-Gżejjer Maltin ir-rata ta' pożittività kienet dik ta' 4.08 fuq il-midja soċjali ta' Facebook it-tabib tal-familja Joseph Ferriġġi li tul din il-pandemija għex il-battalja u għannifsu mal-virus wara 17 jum rikoverat fi taqsima tal-kura intensiva sa illi minħabba l-irresponsabilità ta' xi wħud spiċċajna fuq il-lista l-ħamra tal-ivvjaġġar u nsista illi biex ingawdu għal ftit sigħat m'għandniex għalfejn nipperikolaw l-għajxien ta' eluf. Ta' min wieħed jinnota li l-biċċa l-kbira tal-pajjiżi Ewropej għadhom fuq il-lista l-ħadra meqjusin bħala siguri għas-safar. Intant huma 146 il-każi ġodda ta' COVID-19 li ġew irreġistrati f'pajjiżna bejn il-Ħadd u Tnejn. Dan ifisser li t-total ta' każi minn Marzu 2020 issa żdied għal 32,616. Naf il-waqt li fl-istess perjodu ta' 24 siegħa u 15 persuna mill-virus. Fil-waqt li fortunatament ma ġiet irreġistrata ebda fatalità bil-vittmi għaw jammontaw għal 420. Każi attivi issa f'Malta u Għawdex żdiedu għal 1963. Intant mill-195 każ ġdid imħabbra tul il-jum tal-Ħadd 70 minnhom kellhom il-fuq minn 39 sena bl-età medja tibqa' żżid biex issa telet għal 29 sena. Fil-waqt li huma 18 il-persuni rikoverati fl-isptar Mater Dei kawża tal-virus, pazjent minnhom rikoverat fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant minnhom f'pajjiżna nfetħu ċentri ta' tilqim fuq bażi walk-in fejn wieħed jista' jmur jieħu tilqima mingħajr appuntament. Mid-9 ta' filgħodu ta' Tnejn bdew jinġabru kjuwiet twal ta' nies fil-Walk-in Center fit-Technopark il-Mosta. Mit-tnejn sas-Sibt mit-8:09 ta' filgħodu sa 3:09 ta' wara nofsinhar wieħed jista' jmur jieħu l-vaċċin ukoll f'Walk-in Center ieħor illi nfetaħ fl-Università ta' Malta filwaqt li hemm ċentru ieħor fil-Gozo Conference and Expo Center ir-Raba' ta' Għawdex li se jkun miftuħ sa 3 ta' wara nofsinhar.